Il-programm dis-set iddiskuta l-pjan tal-Partit Laburista l-qasam tal-enerġija li se jwassal għal roħs medju ta' 25% fil-kontijiet tad-dawl u roħs medju ta' 5% fil-kontijiet tal-ilma. Id-diskussjoni ffokat fuq il-pjan tal-Partit Laburista li ma jibqax juża l-heavy fuel oil iżda jmur għal sistema li taħdem bil-gass. L-użu ta' dan il-gass għal il-professur tal-kimika u prorettur tal-Università ta' Malta Alfred Vella u s-soluzzjoni tal-futur. Is-soluzzjoni naħseb jiena fil-futur għandha tkun tibbaża fuq l-użu tal-metan tal-dana il-gass partikolari li mhuwiex il-gass li nużaw domestikament dak li jiġi fil-ċilindri. Il-Partit Nazzjonalista primarjament il-Ministru Tonio Fenech qed ibeżża li l-Partit Laburista se joħloq periklu ta' bomba bl-użu u l-ħasna ta' dan il-gass. F'dan l-isfond il-Professur Vella kien mistoqsi dwar is-sigurtà tas-sistema proposta. Li il-gass se jkun komponent importanti tal-futur, jiena m'għandix dubju u ma naħsibx li hu l-każ li nixerdu xi beżat li mhumiex ma jagħmlux ġid la għal min qiegħed illum imexxi u qasal min se jkun pitada. Jgħid li l-inċidenti li kien hemm f'dawn l-aħħar 30 sena kienu relatati mal-użu ta' dan il-gass fid-djar u mhux fil-power stations. Mhux qed ngħid li ma hemmx riski, anke biex taqsam triq hemm riskju li tittajjar, imma nerġa' ngħid 30 sena ta' accident free operation f'daw is-sistemi u nerġa' ngħid m'għandix dubju li l-gass se jkun parti mill-futur. Ikkonfrontat mill-Professur Edward Mallija, segretarju permanenti fil-Ministeru ta' George Policino, Chris Chantar qal li s'issa dwar il-pipeline tal-gass qed isir bi studju u ma jafx bl-istudji li diġà saru minn ministri oħrajn. Sar hemm tlieta jew mill-inqas hawnhekk recorded. Bħalissa in place? Le, saru ġiġa. Interconnector tal-gass. Il-Ministru Fenech ġab whole pile ta' rapporti. Sejna ma nafx ġab il-Ministru Fenech. Ħanamlu ċar. Ħanajdlek, ħanitkellem daqsxejn fuq x'qed nagħmel jien, għax issa il-Ministru Fenech ġab id-dokumenti tiegħu. Il-Ministru ma nafx min ġab id-dokumenti tiegħu, jien ġibt id-dokumenti tiegħi. Fuq l-interconnector tal-gass, bħalissa qed isir feasibility study finanzjat mill-Unjoni Ewropea.